Il-Gvern laħaq il-miri finanzjarji u ekonomiċi tiegħu filwaqt li tbassira s-sena d-dieħla juri li din għandha tkun sena oħra pożittiva għal qagħda ekonomika f'Malta. It-tkabbir ekonomiku din is-sena mistenni jilħaq l-4.2% f'termini reali. Matul is-sena d-dieħla dan it-tkabbir mistenni jibqa' dej b'ritmu maġġel għalkemm hu mistenni li jimmodera xi ftit. Fl-2016 l-ekonomija mistennija tikber bi 3.6% f'termini reali. Din is-sena it-tkabbir fl-impjiegi huwa mistenni li jibqa' qawwi bżieda ta' 2.3%. L-andament pożittiv jibqa' dej fis-sena li ġejja bi tkabbir mistenni li jkun ta' 1.3%. Matul l-2016 id-dħul tal-Gvern huwa mistenni li jilħaq ftit iktar minn 3.6 biljun euro filwaqt li n-nefqa totali mistennija tkun ta' madwar 3.8 biljun euro. Dan għandu jwassal għal żbilanċ fil-fond konsolidat ta' 196 miljun euro. Fl-2016 id-deficit mistenni jinżel għal 102 miljun euro li jfisser deficit ta' 1.1% tal-prodott domestiku gross, inqas minn 1.6% ta' din is-sena u 3.6% li l-Gvern preżenti sab wara l-2012. Il-Gvern qed jimmira wkoll li d-dejn bħala persentaġġ tal-prodott domestiku gross jinżel minn 68.3% fl-2014 għal 65.2% is-sena d-dieħla.